Intu diħel il-ħamrun minnaħa tal-Blat tal-Bajda quddiem il-Kappella ta' Sidna Marija tal-Midalja Mirakoluża. Issa s'issib jilqek monument ġdid tal-bronz iddedikat lil San Gejtanu, patrun u protettur tal-Ħamruniżi. Ix-xogħol artistiku li sar fuq disin tal-artist Ramon Camilleri Mekej inawgurah is-Sindku tal-Ħamrun Christian Sammut u bierku l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona. Il-ħolma li nħadem dan il-monument kienet ilha snin u issa twettqed bil-ħidma tal-Kunsill Lokali flimkien mal-Ħamrun Liberty Sezzjoni Festa. Tkellimna mas-Sindku tal-Ħamrun Christian Sammut dwar il-ħsieb wara dan il-monument. Meta semmi l-Ħamrun inti wieħed ukoll isemmi San Gejtanu bħala festa San Gejtanu illi l-poplu Ħamrunis u anke n-nies ta' Malta kollha jafu li l-imħabba li l-Ħamrunisi għandhom lejn San Gejtanu. U naħseb jiena kienet ilha ħolma li aħna bħala Ħamrunisi nagħmlu monumenti tal-qaddis li tant inħobbu, qaddis tal-Providenza. Naħseb bl-għajnuna tal-Ħamrun Sezzjoni Festa u l-Kunsill Lokali tal-Ħamrun għamilna dan il-monument fid-daħla tal-Ħamrun kif jixraq.